Ta' kull filgħodu fil-klinika Happy Paws fil-Marsa kju ta' klepoqtates biex jiġu operati. Ħafna minnhom jissewwew bilha li tinżamm baxxa l-popolazzjoni ta' klepoqtates abbandunati fit-toroq. Majka Beckman hija l-kofundatur u president ta' din il-klinika. To us it's to prevent new kittens and puppies to be born. That will just increase the population. Not everybody can take care of this population. Delegazzjoni tal-Partit Laburista mmexxija minn Joseph Muscat għamlet żjara f'din il-klinika li qed jirnexxielha tibqa' għaddejja grazzi għal numru kbir ta' volontiera. Il-mexxej Laburista saħaq fuq l-importanza li tikber il-kuxjenza biex l-annimali nieħdu ħsiebhom daqs il-bnedmin. Importanti wkoll li jkunu mejjuna dawn iċ-ċentri apposta li jagħtu protezzjoni u kura lil dawn l-annimali. Mhux li jkunu kliniċi bħal dawn biss però li jkunu sostnuti, li jkunu mejjuna fix-xogħol li qegħdin jagħmlu tant ħila u fuq kollox dedikazzjoni bis-sem ta' bosta volontiera, kliniċi bħal dawn għandhom isibu s-sostenn anki tal-Istat. Joseph Muscat kellem favur il-ħarsin tal-annimali u esprima ruħu kontra li annimali domestiċi jingħataw bħala rigal. Id-delegazzjoni l-Laburista qajmet ukoll il-punt li tfal tal-iskola ikunu edukati aktar dwar id-drittijiet tal-annimali. Il-tfal tagħna inħaġġuhom jieħdu ħsieb iktar il-pets. Ħanati eżempju, kif nistgħu aħna nimmaġinaw li t-tfal tagħna jieħdu ħsieb il-ġenituri tagħhom jekk daw qatt ma kienu responsabbli illi jieħdu ħsieb pet. Allura tru il-pets aħna nistgħu nedukaw l-tfal tagħna jieħdu ħsieb li l-pets, però biex jieħdu ħsieb lilhom infushom u jieħdu ħsieb anki l-komplement tas-soċjetà. Il-klinika Happy Paws topera kuljum medja ta' 20 qattus u 10 tiklieb. Wieħed mill-volontiera li nomintov b'appell għal dawk li jridu jikkuraw jew isewwu li l-klieb u l-qtates tagħhom. Jabdu l-qtates iġibhom hawnhekk u nsewwuhomlhom għal jidħlu bħala parti mit-tim tagħna iħallsu 15 euros u jkunu jistgħu intitolati li insewwulhom il-klieb u l-qtates tagħhom. Waqt din iż-żjara d-delegazzjoni Laburista enfasizzat l-importanza ta' sinerġija akbar mal-animal welfare u santwarji madwar il-pajjiż ħalli jkun hawn anqas moħħrija fuq l-annimali.